F'dibattitu speċjali mtellem minn Malta li mill-ġdid għandha l-Presidenza tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Ian Borg saħaq li żgħażagħ qed jagħmlu differenza pożittiva fil-ħidma għall-paċi u s-sigurtà fil-Mediterran u għalhekk il-ħtieġa li jingħataw aktar spazju fit-teħid tad-deċiżjonijiet. Quddiem il-membri fih dan il-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda fi New York li faħru l-inizjattiva ta' Malta għal dan id-dibattitu dwar l-irwol taż-żgħażagħ fl-impenn lejn is-sigurtà fir-Reġjun Mediterranju, Dr. Borg qal li fl-aħħar snin ir-Reġjun tal-Mediterran għadda minn trasformazzjoni kbira. Madankollu qal li r-reġjun qed ikompli jħabbat wiċċu ma' sfidi ta' sigurtà mill-aktar komplessi fosthom tensjonijiet ġeopolitiċi, konflitti u inugwaljanzi soċjali u ekonomiċi u bidla fil-klima. Dr. Borg sostan il-komplessitajiet ta' dawn l-isfidi jeħtieġ li jiġu indirizzati b'mod holistiku fi kliemu mill-eruq u b'mod mill-aktar effettiv. Matul ix-xahar ta' April kif Malta reġa' jmissa illi s-servi ta' President fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda ħassejna illi għandna ntellu fuq l-aġenda il-Mediterran. Il-Mediterran illi aħna fiċ-ċentru tiegħu huwa r-reġjun tagħna, huma l-ġirien tagħna, u għal-post fejn il-Maltin u l-Awċin jgħixu u allura ridna nolluh u nagħtuh il-priorità li jixraqlu. Il-Ministru tal-Affarijiet Barranin żied jgħid li l-Mediterran huwa wieħed mir-reġjuni fost aktar milquta mill-bidla fil-klima. Qal li bħalma seħħ fl-aħħar sigħat fl-Emirati Arab Magħquda, it-temp estrem ikkaġuna mwiet u erda fost bosta pajjiżi ġirien, ħoloq kriżijiet u ered żvilupp li seħħtu l-20 ta' snin. Qal li temperaturi għoljin, il-mewġiet ta' sħana fit-tul, in-nixfa u n-nirien kbar qegħdin jiddistabilizzaw is-soċjetajiet tagħna. Dan għax jitjeddu s-sigurtà tal-ikel, ir-riżorsa tal-ilma u s-saħħa tagħna. Tema illi ħassejna li tkun ideali f'dan ir-rigward huwa il-kontribut taż-żgħażagħ f'Mediterran imqalleb xejn inqas minħabba t-tibdil fil-klima u l-effett tiegħu fuq is-sigurtà tagħhom. Fl-indirizz tiegħu Dr. Borg innota b'dispjaċir li ħafna drabi iż-żgħażagħ ngħataw il-ġenb u twarbu mit-teħid tad-deċiżjonijiet. Dan minkejja li wieħed minn kull 3 persuni għandhom inqas minn 25 sena. Saħaq li l-Kunsill tas-Sigurtà jista' jagħmel ħafna iktar biex joffri spazju liż-żgħażagħ bilan li jiġu l-qudiem bħala forza pożittiva għal paċi u soċjetajiet reżiljenti. Fl-eruq tad-diskors tiegħu Dr. Borg saħaq li l-kooperazzjoni tibqa' ċavetta biex jiġu indirizzati dawn l-isfidi komplessi. Qal li l-pajjiżi tal-Mediterran għandhom jirdoppjaw l-isforzi tagħhom biex ifittxu l-potenzjal uman tagħhom jibnu soċjetajiet inklusivi u reżiljenti u jwettu triq lejn il-paċi u ġejjieni prospettiv.